Il-Parlament Ewropew huwa tagħna tal-Maltin. Min huma l-kandidati pereżempju on both sides, kważi laqqas naf. Nisma' ħafna minn kap ta' partit ieħor u ngħid għaliex qed jitkellmu daw. Il-kwistjoni ta' I told you so jew aħna kellna raġun ma taħdimx. Kif tħares lejn is-sistema tagħna fejn the winner takes it all? Kif sa kieku nirrispondi għal mistoqsija bħal di? Inti evidentement temmen li l-ħiliet politiċi ta' Roberta Metsola huma aktar posthom fil-Parlament Ewropew milli fil-Parlament Nazzjonali Malti. Għalfejn? Dert li evitajt id-dibattiti ma' kandidati oħrajn, dert li evitajt il-ġurnalisti. Anki fil-hairdresser daħlu, ġrew warajja, kull min nistaqsili, jiena nirrispondi. Mela, merħba nilqakom ma' din l-edizzjoni speċjali tal-Patruni jistaqsu fejn din id-darba jien mu ħansaqsi kważi assolutament xej u irridni ħajkunu interament fidej il-Patreons tagħna. Huwa proġett li xtaqna nagħmlu flimkien mal-Patreons għal din il-kampanja elettorali xaġa speċjali. L-ewwel mistiedna għal dan il-proġett miħat għajr Roberta Metsola, sintendi Roberta hija il-President tal-Parlament Ewropew, bħalissa hija wkoll kandidata feħda l-Partit Nazzjonalista tipproponi ruħa biex tkompli fil-mixja tagħha ġewwa l-Ewropa. Qabel ma nibda bil-mistoqsijiet, nixtieq verament nirringrazzja n-nies tal-Grotto Tavern li huma nies verament kapaċi li dejjem qed ifittxu biex jagħmlu xogħol eċċezzjonali. Llum laqgħuna f'din il-grotta naturali, x'dirlek? Ir-Rabat sabiħ wisq. Ir-Rabat sabiħ u n-nies ta' wara dan il-restaurant għandhom fil-verità numru ta' ristoranti, numru ta' proġetti li qed jagħmlu. Imma ma sibna li jekk The Cave forsi naqra plate u hekk ukoll waqt li qed nagħmlu din il-biġġja dialoġika jiena u inti flimkien. No pressure. No pressure, no diamonds jgħidu. Mela, patreon.com/John Malija jekk tixtiequ tkunu parti minn din il-komunità l-vera ħajja, l-vera tipprova dejjem tara x'toħloq sabbiex tipprova tifhem il-Malti minnu xirid fej sejjer, eċetera, eċetera, eċetera. Insomma, ara tlaqna jien u Roberta Metsola. Mela tajb tkun taf illi il-mistoqsijiet speċjali aħna ikkategorizzajnihom fi 3 kategoriji. L-ewwel waħda se tkun Malta fiħdan l-Unjoni Ewropea. Sewa, ħafna drabi forsi jinħass dan id-distak bejn Malta u l-Ewropa, forsi anke minħabba il-pożizzjoni ġeografika tagħna. Insomma, u ħanibdew bl-ewwel mistoqsija, inti jismek? Albert Delija. Mistoqsija tiegħek, Albert? Mela, bħala l-President tal-Parlament Ewropew għandek perspettiva unika ta' kif qed jiġi meqjus l-aġir ta' Malta fis-sferi internazzjonali. Liema taħseb huma dawk l-areas fejn Malta għandha bżonn tistinka ħafna iżjed? Okay, one-on-one jew niġbru għan? Le, one-on-one u Alex, mela, sorry, Albert, għandu 5 minuti biex jidħol fid-dialogu miegħek, ġifieri tista' tibda twieġbu mbagħad Albert fil-free li. L-għonet naħseb issa li ilna 20 sena fl-Unjoni Ewropea tajjeb li nużaw dan il-perjodu bħala riflessjoni. Ħarsu lura fejn morna tajjeb, fejn ma morniex, fejn qed baqalna ħafna x'namlu, fejn fil-Parlament Ewropew stajna nikkoordinaw aħjar bejnietna, fejn stajna naħdmu iżjed flimkien, u naħseb din hija lezzjoni li għandna kollha kemm aħna kull min qed jikkandida ruħu din l-elezzjoni jieħu miegħu u jikkommetti ruħu għaliha l-5 li ġejjin jekk jiġi elett. U din għajda ġifieri nistgħu nidħlu fid-dettall, kien hemm eżempji fejn l-affarijiet ma saru sew u naħseb seta' saru aħjar. Min f'terminu ta' pajjiż, jiena dejjem emmint li aħna minflok inħarsu lejn id-daqs ta' pajjiżna għandna nħarsu lejn fejn aħna tajbin, fejn aħna l-aħjar. Aħna l-expertise li aħna għandna, pereżempju, fuq il-Mediterran, fuq il-baħar, fuq il-klima, fuq it-tip ta' arja li aħna nieħdu f'nifsejna, fuq it-tip ta' agrikoltura li għandna, fuq it-tip ta' flora, ta' fauna, kif għandna l-implementaw il-liġijiet. Naħseb li bħala ġir, forsi dawn l-aħħar snin fejn konna minna jiena xkont ikkampanjajt ħafna biex Malta tidħol. Konna milna pjan ta' kif Malta ser tkun fiħdan dan il-klab tista' tgħid ta' pajjiżi li aħna għandna 27 għax telqet l-Ingilterra. Imma f'dawn l-aħħar 5 snin nemmen li qisu inqas iffokajna fuq kemm kellna niddefendu lilna nfusna, jiġifieri ngħidu sma' di għal Malta mhux tajba, mela nipruvaw
ma nħalluwix tidħol. Jew di għal Malta tajba daħlet imissa ma nistgħux nimplementawha liġijiet partikolari. Hemmhekk naħseb meta nqabblu ma' pajjiżi oħra u semmejt l-20 sena għaliex magħna daħlu 9 oħra. Hemm fejn nitalmu, l-Polonja, l-Ungerija, l-Slovakkja, l-pajjiżi Baltiċi. Isna we lost a little bit our self-confidence. U dik self-confidence naħseb li nistgħu neħdu għalura billi verament ikunu proud ta' fejn ġej minn fejn ġejjin. U verament fejn naraw li hemm xi ħaġa li għandna niddefenduha. F'terminu ta' aġir naħseb dik hija l-iktar li nistgħu nagħmlu aħjar milli għamilna. Tista' għandek xi żid forsi? It was a very thorough answer. Okay. Thank you. Nista' nżid addenda żgħira, tista' tina naqra semmejt il-self-esteem li tħoss li l-self-esteem tagħna bħala pajjiż fih dan l-Unjoni naqas. Kif inhi riflessa dan in-nuqqas ta' self-confidence għajment. Self-confidence. Ara, ntikom eżempju, aħna f'ċertu areas taxxa jew servizzi finanzjarji jew areas fejn meta tiġi liġi Ewropea tolqotna b'mod sproporzjonat meta mqabbel moħrajn. Jiġifieri x'trid tfisser id-definizzjoni ta' kumpanija żgħira. Kumpanija żgħira għalija hija enormi hawn. Kumpanija tikka Malta għas teżisti f'pajjiż ieħor. Jiġifieri hemmhekk aħna jisna sirna nibżaw, nistħu, ngħidu isma' hemmhekk aħna żgħar. Mhux qed ngħidlek għax id-daqs, imma għax ir-realtà tagħna. U allura kif sa nimplementaw din ser tnaqqasilna mill-kompetittività tagħna bħala pajjiż ekonomikament qed ngħid. U dak konna nagħmluh sew, imma f'dawn l-aħħar 5 snin naqas. Hawnhekk hija ċara l-performance meta tara ta' mod kif il-gvern jipparteċipa fil-laqgħat tal-Kunsill. Min-naħa l-oħra hemm dawk il-pajjiżi żgħar li semmejt, jew il-pajjiżi li naqdu magħna fl-Unjoni Ewropea fejn jgħidu if Malta can have the President of the European Parliament, why can't we? U allura dik naħseb twassal dak il-messaġġ li jekk xi ħadd minn Malta u jien waħda minn delegazzjoni ta' 2 minn 705 waslet biex tiġi eletta fil-każ tiegħi minn kważi 460 kollega li votaw li dik twassal li tajt mela really everyone can do it. U dak l-aġir jista' juri li vera nistgħu nagħmlu dak kollu nixtiequ nagħmlu bħala Malta u Maltin. All right, grazzi Albert. Mal-mistoqsija li jmiss. Robert. Hi Robert. Ħanipprova nagħmilha bil-Malti għax ma tantx kelli ċans biex nitranslate. Tista' tagħmilha bl-Ingliż, xtrit le? Kif tixtieq qalbek il-preferenza? Le ħanipprovaw bil-Malti, ħanipprovaw bil-Malti. Mela dawn l-elezzjonijiet tal-MPs f'Malta jispiċċaw nara ballun politiku, partiġan, rid ngħid. Li jfisser li ħafna mill-issues jiġu fokati fuq issues lokali rather mill-issues tal-Ewropa, jew at least fejn Malta tista' taffettwa l-Ewropa. Personalment, di ma taħsibx li forsi wasal iż-żmien li n-nies jikkandidaw ruhom bħala indipendenti kollha rather milli nibqgħu nagħbu dil-logħba partiġana. Ja, grazzi ta' dil-mistoqsija. Antik eżempju, llum kont il-mellieħa dal-għodu f'kont attività tal-Partit Nazzjonalista. U lejn l-aħħar tal-attività ġi wieħed tifel għandu 16, għalli jien għandi 16, għalli ħan nivvota l-ewwel darba u staqsini eżattament l-istess mistoqsija tiegħek. Għalli ma jistax il-partiti politiċi ma jipparteċipawx l-elezzjoni ħalli mid-dibattitu jitneħħa dan ir-red u blu. Għallu ħanajlek għalfejn, għalli għax id-dar, papa tijaj laburist, u l-mama tijaj nazjonalista. U ilhom ġimgħat issa jippruvaw jikkonvinċuni kif għandi nivvota. Għalli ma jinxtaqt din iġi niltaqa' miegħek. Għalli għax narak fuq is-social media u mżomma toġobni etc. U jien għatlu għara, għatlu l-ewwel nett fil-Parlament Ewropew vera li mpoġġu fiħdan gruppi politiċi, jiġifieri ir-risposta għal parteċipazzjoni politika fuq livell ta' prinċipji politiċi kullimkien qiegħda, jiġifieri Macron u l-partit tiegħu u ipoġġi fiħdan il-Partit tal-Liberali. Sanchez li hu l-Prim Ministru ta' Spanja jpoġġi fil-Partit tas-Soċjalisti, Meloni tpoġġi tal-Italja fil-Partit tal-Konservattivi. Aħna jiena mhux bħala President, bħala MPs li huma eletti f'isem il-PN ikunu fil-grupp tal-Partit Popolari Ewropew. Fil-Parlament Ewropew l-ebda wieħed minn daw kollha li għadni kif semmejt għandhom maġġoranza, għandhom bżonn il-xulxin.
Imma hemm bżonn li jkun hemm il-gruppi politiċi u ħanajlek għalfejn, għaliex jekk inti m'għandekx prinċipji, inti ma tistax tħoss li inti tista' tagħmel id-dibattitu, jiġifieri jekk inti għandek liġi fuq l-ambjent, għandek il-pożizzjoni tiegħek bħala grupp ta' soċjalisti, il-pożizzjoni tiegħek bħala grupp ta' demokristjani u konservattivi u tal-ħodor. Qed indik eżempju. Tiġi flimkien u tajt mela jien kif se naqgħadhom kollha biex inġib kompromess u maġġoranza. U allura l-fatt li hawnhekk il-kandidati joħorġu fisem partiti politiċi jagħmilha tista' tgħid iżjed faċli u tradizzjonalment il-Maltin ipoġġu fiż-żewġ l-akbar gruppi. Tgħid li allura ma jfissirx u din naqbel miegħek din hija l-ħames kampanja tiegħi għall-Parlament Ewropew li allura dejjem issues lokali anke jien xi kultant inħoss li diskussjoni wara diskussjoni it-terms tal-Ewropa jew it-temi tal-Ewropa ma tħossomx. Li ma nixtieqx imma li nagħmlu distinzjoni kbira bejn dak li huwa fuq livell Ewropew u fuq livell Malti. Għax xi kultant aħna għandna tendenza u narawha u qed narawha iżjed, mhux Malta biss. Fejn inti għandek jekk xi ħaġa ma toġbokx waħal fl-Ewropa, jekk xi ħaġa hija tajba tieħu l-kredit. Mentri ħafna drabi sew jekk ma toġbokx, jew jekk tieħu l-kredit tkun ġiet mill-Ewropa. U allura jew ħadd tiġieled dik li ma toġbokx. U jekk tieħu l-kredit, allura inti li xi ħadd li għandu 16 bħal dak it-tifel li ġie jarani llum għajdlu isma' dawk il-fondi tal-Ewropa x'dak kien imbagħad attiv f'wieħed mill-gruppi taż-żgħażagħ fil-lokalità. Dak il-fondi li intkom ħadtu mill-Ewropa ġew. Kont taf għalli le, sifthom il-gvern, għatlhom il-gvern mill-Ewropa ġabhom. Ġifieri hemmhekk aħna u naħseb it's about time. U mhux ngħidlek dejjem jinnexxielna, imma ili għal ħafna snin immur l-iskejjel u nitkellem man-nies fuq il-postijiet tax-xogħol fejn dak li tara u transformation li aħna kellna bħala Malta fl-Unjoni Ewropea. Jiġifieri kif gawdejna, kif is-suċċess li ħloqna, qatt baqa' ħafna x'nagħmlu ta'. Imma għal min ħajvota l-ewwel darba llum ma jiftakarx il-Malta barra l-Unjoni Ewropea. U biex infakruh irridu nagħmlu żewġ affarijiet, ngħidulu li diġit minħabba l-fatt li aħna għażilna biex nitlu, u t-tieni nett li jekk jogħġbok ivvota għaliex għandek dritt u għandek tpoġġi responsabilità fuq sħabi li jiġu eletti, bla darba li jiġu eletti, li inti you hold them accountable. Għalhekk qatt forsi qabel l-isbuħija tas-sistema elettorali Maltija hija inti you really hold your representatives to account, responsible for your actions. Ġifieri ara f'din id-debate u f'din il-kampanja u tista' tgħid qafsu għad baqa' inqas minn ġimagħtej li d-dibattiti fuq l-Ewropa isiru. Il-complaint ta' Robert hija l-ispeċ ta' ħafna drabi d-dibattiti jiddeġenera u ftit partiġan. X'taħseb li jistgħu jagħmlu il-partit il-kbar? X'inhi r-responsabilità tal-partit il-kbar biex dan id-dialogu ikun inqas polarizzat fuq affarijiet li mhux ideoloġiċi issa ċimma jisu kważi żewġ klabs tal-futbol kultant. Le, ġifieri ngħid wieħed mill-programmi li kellkom fejn kien hemm poll fil-bidu tal-programm u mbagħad fl-aħħar dwar jekk il-partiti politiċi jibbenefikaw jew bil-kontra. Sors ta' Sarju. Exactly. Ġifieri li mbagħad bdiet ħassibni bdejt ngħid kif sa kieku nirrispondi għal mistoqsija bħal din. Hija responsabilità tiegħi bħala kandidata li jiena jekk ħaniġi niddibatti magħkom min issa nqatta' il-ħin kollu tiegħi ngħid l-oħrajn kemm huma qar, jew jekk kemm jien aħjar, jiena nippreżenta lili u l-viżjoni tiegħi u l-pjanijiet tiegħi u fejn nista' nirrifletti fuq fejn l-affarijiet setgħu kienu aħjar, fejn l-affarijiet se jkunu aħjar u nafda lilek bir-responsabilità biex tiġġudikani fuqha. Sfortunatament, ovvjament, l-isterizmu u t-tribalizmu ma jgħinx. U ħana sa ngħid ukoll li l-estremizmu ma jgħinx minn kull imkien. Daw li weġġawni għandi responsabilità bħala għandi tifel ħaj jivvota l-ewwel darba għandu 17. Ġifieri din l-ewwel kampanja li qed jgħix mhux faċli li jgħix kampanja meta l-mama tiegħu hija kandidata u speċi ta' target, imma hija waħda fejn jien nixtieq li nagħtih it-tama lit-tifel tiegħi. Li l-kampanji negattivi ma jaħdmux u d-dibattitu u il-fatt li inti tista' verament tagħmel back and forth fuq magħkom
tista' vera iżid u tolli l-livell ta' x'tip ta' diskussjoni aħna rridu biex min qed jixtar dwar id-deċiżjoni li ħajjieħu fit-8 ta' Ġunju jagħmilha wara li jisma' da' tip ta' dibattitu u mhux jisma' xebajjat. Għandek xi ħaġa x'żidru? Le, ġifier naqbel miegħek żgur ma sens għan personalment min huma l-kandidati pereżempju on both sides, kważi laqqas naf. Nisma' ħafna minn kap ta' partit u kap ta' partit liħor u ngħid għaliex qed jitkellmu daw. Jien mhux lilek għan ivvota jiena l-kandidati nixtru nkun naf. Jiena rrid nirrappreżentani, ma rridx nirrappreżentani Partit Laburista jew Partit Nazzjonalista, jien irrid 6 persuni jirrappreżentani. Onestament, m'għandix idea x'jirrappreżentaw dawk in-nies. Minnaħa nisma' daw jekk jitilgħu ħajkisru kull u naħa nisma' daw jekk jitilgħu ċuċċati l-oħra. Mela forsi ħanajdlek. The media is very much taken over by the big players. That's why I think jekk naqilbu fuq indipendenti biss, jitkellmu biss in-nies li actually ħajamlu x-xogħol. Għax jien lilhom ħanivvota, jiena mhux se nivvota l Bernard Grek u l Robert Abela. Għasna għaliex qed jitkellmu dan nies nkunu onest. Iġifieri u hemm gap fil-fatt bejn min jinstema' u min jinstema' inqas. U dik hija skew ikbar f'pajjiżna milli hija f'pajjiżi oħra x'inti għandek il-programmi politiċi jew il-channels tal-partiti politiċi. Hemm skew partikolari bħalissa fuq l-awtorità tax-xandir, jiġifieri ftit ta' rapportaġġ hawnhekk jiġifieri sfajt bitfit ma' jien imma msomma dik inħallija. Imma wkoll li xtieq forsi nserraħlek rasek. Tajdli aħjar li ngħiduha waqt il-kampanja, fl-eqel tal-kampanja, li jinsi li 11 sena fil-Parlament Ewropew u ħafna drabi jiżjed minn oħrajn għalkemm l-impressjoni li tingħata hija differenti naħdmu flimkien. U ngħidlek għalfejn naħdmu flimkien, għaliex jekk hemm bħalma kont qed ngħid qabel xi ħaġa li trid tiġi miġġielda fuq livell nazzjonali, aħna 6. Illum 6 minn 705. Fid-9 ta' Ġunju 6 minn 720 għax ħajjiżdiedu 15. U Maltin 6 ħajibqgħu għal dejjem. Ġifieri jekk aħna ma nitalmux naħdmu flimkien, u ntik eżempju, ġifieri kien hemm mumenti fejn verament dimna tajjeb, kien hemm mumenti fejn inti ovvjament ħadqum tajda mhux tajjeb, ġifieri mhux naqbel, sempliċement għax il-gvern jgħidli. Imma kien hemm ukoll mumenti fejn jekk tħares li għandek kważi 20 kumitat fil-Parlament Ewropew. Imma l-fejn ikunu kollha fuq l-istess. Ġifieri mhux tajjeb li ikollna membru tal-Parlament Ewropew Malti fuq il-Kumitat tat Trasport ħa. Jekk għandna problema waħda f'tal-pajjiż biex it-trasport. Immaġina. Ġifieri issa u dejjem ngħidha, ġifieri Alfred Sant li ħajrtira kien membru effettiv fil-Kumitat tal-Ekonomija. Ġifieri jien nispera li jkun hemm u naħdem biex ikun hemm deputat ġdid f'dak il-Kumitat. Bħalissa jekk tħares lejn is-sitwazzjoni u plej fejn kienet xi kultant kont tara tnejn xi kultant 3 Maltin fl-istess kumitat meta nistgħu nqasmu aħjar. Ma nixtieq inseraħlek moħħok li lilin mill-isterizmu ta' kampanja politika u f'din il-kampanja kien iżjed. Għaliex biex inti u tara minn sa barrux nisemmi ismi ta' kandidati, imma jekk għal dibattitu fl-università jekk taħat tiġi mifakra għal fatt li xi ħadd tefal bajt. Milli xi ħadd qal isma' se jagħmel f'kumitat partikolari fuq liema liġi. Jekk inti jkollok dibattitu jkollok iżjed nies kandidati milli persuni li qed jattendu fiżikament f'kamra, dik ukoll tfisser. U wkoll hija responsabilità tagħna. Kif aħna napproċċjaw bħala kandidati, kif aħna nagħmlu l-argument politiku, għaliex jien irrid nikkonvinċi mhux minnu konvint, imma lil min mhux. Tfisser xi tfisser? Pardon? Xi tfisser? Kont se tgħid dik tfisser il-fatt li pereżempju id-dibattitu tal-università kellha. Allora dik ili naħseb fuqha. Ili naħseb fuqha. Għaliex l-ewwel nett l-attiviżmu naqas. Right? U mhux se ngħid naqas issa. Imma għalfejn naqas? Naqas forsi għaliex jekk tmur tara numru ta' kandidati, tara lajjatu. Jekk ħatmuru tistaqsi isma' x'taħseb fuq hekk ngħid jgħidlek jiena ħanajdlek x'ma naħsibx għax da jaħseb hekk. Bi awtomatikament dak li jkun ħajgħidlek imma inti ma rlimtnix, ma tgħallim xejn. Jien id-differenza rajta fl-università meta mort iltqajt ma' fakultà partikolari u jumejn ilu mort il-Faculty tal-Health Sciences. Literalment inti tiġi mistiedna u tistaqsi isma' inti
bħala membru tal-Parlament Ewropew, kif satejna? Fuq il-fondi, kif satejna? Meta mort fil-fakultà tal-liġi, kienet vera attendenza kbira, ovvjament jiena avukati ġifieri mort hemmhekk bħala ex-student, alumna, u staqsewni ġifieri xi tfisser li tkun jekk hux pereżempju vantaġġ li tkun avukat fil-politika, jew le. Jew li tagħmilx differenza li tkun avukat u li inti bħalissa llum membru tal-Parlament Ewropew. Ġifieri dik għalihom kienet anki f'terminu ta' karriera. Ġifieri inti l-udjenza tiegħek trid tarafha. U naħseb li forsi l-iżball li jsir minn kulħadd. Li kull fejn tmur inti taħseb li l-udjenza tiegħek hija l-istess. U dak naħseb żball li ilu jsir ħafna u time to fix it because we're losing out and everybody's losing out. Good evening, David Grech. Il-mistoqsija tiegħi tkompli ħafna fuq li Robert u inti diġà ċennajt għall-parti minna. Il-partiti riformaw il-Parlament Ewropew, mhux biss it-tnejn il-kbar PP u Soċjalisti, imma anki it-tlieta l-oħra li mhumiex fuq l-estremitajiet tal-spektrum politiċu, il-Greens, il-Renew u l-ICR. Bejnietkom kolkom ħafna diskussjonijiet u lobbying, speċjalment issa fil-bidu x'intu biex taqsmu il-karigi ta' commissions, ta' high-level positions fil-feħdan il-Parlament Ewropew. U inti issa li l-ek f'tal-aħħar snin mhux biss parti minnhom ma fuq il-high table ta' dan id-diskussjonijiet u power sharing. Kif tħares lejn is-sistema tagħna hawn Malta fejn the winner takes it all? Fejn min tela fil-gvern, mhux biss għandu l-gvern qed jikkontrolla liġijiet, imma jikkontrolla l-awtoritajiet kollha, jikkontrolla anki min jista' jiġi nominat anki f'ħafna istituzzjonijiet oħrajn. Id-dinamika fejn bejn dak il-power sharing tal-Ewropa u l-winner takes it all tagħna, kif tħares liha inti minn dak il-lat? No, xaffariet, tkellimt qabel dwar iż-żbuħija tas-sistema elettorali tagħna u dan forsi jmur kontra dak li għadu kif qal Robert li ma jafx min huma l-kandidati, imma nassigurakom li hawn iżjed nies Malta li jafu min huma l-kandidati u min se jkunu deputati milli jafu f'pajjiżi oħra, ġifieri d-distakku ħafna kbar għaliex il-partiti huma ħafna iżjed preżenti f'termini ta' struttura. Ara, vera li fl-ewwel ftit ġranet, ġifieri daħ jkun ix-xogħol tiegħi ġifieri nitla' jew ma nitlax f'din l-elezzjoni. L-għada tal-elezzjoni sa 17 ta' Lulju ser ikun hemm it-transition period. Jiġifieri inti trid iġġib il-gruppi politiċi kollha, dak li inti semmejt, tgħidlhom isma' il-gvern tagħna, jiġifieri il-programm elettorali fuq l-ambjent, fuq l-industrija, fuq il-pilastru soċjali, fuq l-immigrazzjoni se nagħmlu, fuq id-diġitali se nagħmlu. U mhux dejjem innexxa. Jiġifieri fl-ewwel parti ta' din il-leġislatura, f'dak l-ewwel xhur, il-ftehim sfaxxa xin kont parti minn negozjaturi madwar dak il-mejda. Issa xogħol tiegħi hu li nassigura li dak ma jsirx. Is-sistema elettorali tagħna in essence kienet maħluqa biex isir l-oppost ta' kif isir. Jiġifieri daħal huwa l-Ingliżi tawna l-Ingliżi li aħna qalu fil-fatt pajjiż li għandu sistema bħal tagħna huwa l-Irlanda u hemmhekk għax għamilt it-teżi fuqha ġifieri naqaditej imma thank you tal-mistoqsija. Inti għandek kważi 60 to 70% cross-voting l-Irlanda, jiġifieri n-nies imborru mill-parti tal-ieħor. Meta għamilt it-teżijien, cross-voting kien less than 1% hawnhekk. Ġieli għamilt cross-voting inti? Le. Imma li inti tivvota għal kandidati ta' partit politiku u tkompli issir. Dik mhux cross-voting. Inti tivvota iżjed milli kandidati għal-partit tiegħek. U għall-Parlament Ewropew dik issir ħafna. Jiġifieri aħna naraw ħafna kreattività, sa mhux qed nagħmel I'm not advocating for that, biex nkun ċara, imma u fit-2019 pereżempju kien hemm moviment niftakru sew biex ikun hemm vot b'saħħtu għan-nisa kandidati. Di diskussjoni, kwoti u mhux kwoti ma ħanħalluha. Ma fil-Parlament Ewropew kwoti m'hemmx u allura kien hemm vera u rajnija ġbir meta mqabbel mal-ewwel elezzjoni li nħriġt fiha fit-2004 fejn domna 10 snin biex tellajna mara fil-Parlament Ewropew. Fit-2019 l-oppost ġara li kull partit l-iżjed persuna li ġabet voti kienu n-nisa. U dik mhux għax kienet ippjanata mill-partiti politiċi imma kienet magħmula min-nies. U kien hemm cross-voting dakinhar.
bejn fejn kien hemm numru sostanzjali ta' nies li qalu ħanivvotaw għan-nisa. Dik ġifieri intikom social experiment. Jekk nista' nżidlek magħha dik mhux biss fil-elezzjoni Ewropea, ma anke fil-elezzjoni tal-General Election, jiena nsegwi ħafna n-numri tal-elezzjonijiet kif jaf John. U tara illi anke x'intinqala mara kien ikun hemm cross-voting waqt diversi partiti, ġifieri taqala mara mill-Partit Laburista, ċertu voti iktar minn normal anki jmorru fuq PN jew jmorru fuq AD. Taqala xatt mill-AD jmorru fuq PN jew PL u viċeversa ġifieri. I mean fuq il-winner takes all, sorry għax ma rispondejtek fuq dak. I mean u inti l-mod kif tikgverna li jagħtik risposta. Jiġifieri inti jekk ħatimla l-awtoritajiet bin-nies li huma lejali bislejk, taf li meta ħajġu biex jieħdu deċiżjonijiet minflok ħajdefendu l-poplu, ħajdefendu lilek. U dik mhijiex riżultat tas-sistema elettorali tagħna, imma is-sistema kif illum. Imma għandna eżempju fejn aħna issa biddilna l-mod kif nażu l-President ta' Malta u rajna ġifieri fejn inti kellek diskussjoni u konsultazzjoni bejn il-partiti politiċi fil-Parlament Malti li ġew flimkien u qablu fuq persuna għaliex il-maġġoranza jikbar. Ġifieri naħseb hemmhekk u rejna li fejn kien hemm bżonn il-maturità sibnija. Issa naħseb hemm bżonn nagħmlu ħafna iżjed imma forsi nistgħu nużaw ukoll kampanji bħal daw. U l-mod kif is-soċjetà tadatta ruħha biex naraw kif ħanikbru aħna bħala pajjiż ukoll. U tal-aħħar. Mela. Fit-219 dak il-5 partiti li semmejt jiena kienu huma l-5 għaliex il-left u l-ID li huma t-tnejn fuq. L-ICR ma kienx parti. L-ICR? Imma l-aħħar poll se juru li issa hemmhekk kien hemm iktar dak. Jekk isenti bħala President fil-Parlament Ewropej tmur biex tipprova ssib kompromess ma' partiti li forsi huma very divergent fl-ideoloġija tiegħu. Mbagħad kif talaq dik. Ara, jiena jekk inħares lejn il-maġġoranza li votat lili fil-Parlament Ewropew dak li ngħidula the constructive pro-European majority. Xi kultant ix-xelluk estrem u l-lemin estrem jiltaqgħu fl-ideoloġiji ta' ħafna voti, ġifieri tinduna, dawk ma jkunux involuti. Il-riżultat li ma nistgħux naraw eżatt kif se jkun għaliex anke fit-2019 konna nistennew li r-riżultat se jkun mod imma mbagħad ma kienx daqshekk ħażin fit-terminu ta' dak iċ-ċentru politiku li jiena nifforma parti minnu huwa kif se jmur il-grupp tal-ħodor u kif se jmur il-grupp tal-konservattivi. Konservattivi huma magħmul minn ħafna partiti, dawk li huma social conservatives u dawk li huma fiscal conservatives. Il-fiscal conservatives ikunu iżjed fuq l-ekonomija fejn huma iżjed viċin il-maġġoranza, imma fuq il-social conservatives mhumiex. Jiġifieri fuq dak ikun hemm jista' jkun hemm ftehim jew jista' jkun hemm partial agreement fuqhom. Ma nafux għadna nkunu. Grazzi. Il-kapitlu li jmiss se jkun il-Partit Nazzjonalista. L-ewwel mistoqsija f'dan il-kapitlu ġew minn ċertu Adrian Camilleri. Issa Adrian Camilleri sfortunatament għalalu ntop u ġejja jlawek, allura jena sensaqs il-mistoqsija minn floku. Adrian xtaq ikun jaf. All I've been hearing from the PN lately is we're not as bad as the other guys, so please vote for us. This is hardly a recipe to inspire anyone, let alone energize a nation into action. So, without referencing the opposition, f'dan il-kaset jgħid għal-Partit Laburista sewa, can you give us a positive vision for what the PN and its MEP candidates intend to do for Malta? Naqbel kompletament mal-argument li inti qatt ma tirbaħ il-voti by default. Jiġifieri sempliċement billi tajt jien aħjar minn ħaddieħor jew ħaddieħor għar minni ma jfissirx li dak li tradizzjonalment ħajvota l-ħaddieħor ħajjiġi u jsir jivvota lilek. Ħaġa oħra li tallimt fil-politika huwa li inti qatt m'għandek tpoġġi l-ħtija fuq il-għażla tal-votant. U naħseb li dak żball li sar over and over again. Ġifieri il-kwistjoni ta' I told you so, jew aħna kellna raġun, jew aħna dejjem kellna raġun u għandkom ma femtunix, ma taħdimx.
Li rridu nagħmlu u dan nurih jiena anke bil-kampanja tiegħi bil-mod kif nagħmel li aħna nistgħu nkunu aħjar. Jiġifieri fejn xi ħaġa mhijiex tajba, aħna rridu ntejbuha. U nistenna li anke xi ħadd li jivvota għal Partit Laburista jgħid l-istess. Għaliex jekk iħobb il-pajjiżu u għal xi ħadd ieħor. Jew xi ħadd li ma jivvotax jekk iħobb il-pajjiżu ħajjgħid jien nixtieq li Malta titjib il-kundizzjonijiet tax-xogħol tiegħi jitjibu jiena li nawċija u l-bieraħ kellna sitwazzjoni teknika bil-vapur biex tħallġbiri kellna 45 minuta delay. F'moħħi kelli l-ħin kollu ara lawċin kull meta jkollhom problema bil-vapur. Ġifieri jien li nixtieq u dan huwa l-manifest, ġifieri u dawn u manifest tiegħi li jekk irridu nagħmlu iżjed għall-ambjent, irridu nagħmlu iżjed fuq ix-xogħol, fuq il-ġustizzja, fuq is-satna ta' dritt. Nistgħu nagħmlu ħafna iżjed fuq il-pilastru soċjali għal persuni bid-diżabilità, saħħa mentali. Dan huwa dak li huwa parti minn dibattitu li aħna għandna bħalissa nixtieq u naqbel ma' Adrian li dan jinstemm iżjed. X'inhu għati, kollek tina sawek għandek udjenza ta' uħut mill-iktar probabbli mħuħ kritiċi li jaw fil-pajis u ma' rappreżentattivi tek. Kollok ngħidlek isma' tina żewġ proposti li inti tħoss li tantu ma' tajbin li minnu għadu indeċisa u għek ħat li jistrajiet, ħanifvota f'dik id-direzzjoni. U sakemm taħsibha, anzi ħanamel sondaġġ żgħira hawnhekk. Tistgħu tollu idejkom dawk li għadkom qed taħsbu eżatt se tagħmlu bil-vot tagħkom min huma min intom. Kulħadd ġifieri. Kulħadd, good. Full house. Good luck. Għandek No, tajjeb, kieku ma kienux jiġu għana, naħseb le? Le, naħseb hekk huma l-iktar sal-aħħar. U tajjeb, għaliex aħna rridu naħdmu sal-aħħar minuta, li mill-aħħar ħaġa li nista' nagħmel jien kieku ngħid ara milli sa kulħadd konvint daqshekk. Mela, jiena l-ewwel nett il-xejn mu iswed jew abjad, issa ngħidlek. Jiġifieri aħna fil-politika ħafna huwa let's say 1,000 shades of grey. Jekk għandi, not 50. Ajma, sman il-raġel. Second, jekk kelli nażel żewġ pjanijiet għall-Ewropa, sa mhux ambizzjonijiet, pjanijiet fejn għadna ma milniex. Waħda fuq is-saħħa mentali, għandna problema kbira fil-pajjiż u fil-kontinent, speċjalment wara l-COVID. Ninħbew wara l-fatt li aħna nqogħdu ngħidu le din hija xi ħaġa li l-gvern jista' jagħmilha u aħna ma ħanagħmlu xejn. Jekk hemm xi ħaġa li jiena rajt f'din il-kampanja huwa li ħafna nies li huma waħedhom, iżolati, iħossuhom li ma jismagħhom ħadd u rridu nkunu aħna li ngħinuhom. Ġifieri aħna u għalhekk għax pajjiż żgħir nistgħu nagħmluha. Intieni nett m'għandniex pjan tal-ilma. We don't have a national water plan. U hemm pressure li għandha ssir u aħna għandna naqdu magħha li aħna iktar ma nimxu f'dan iż-żmijiet fejn it-tibdil fil-klima qed jiġru b'mod iżjed maġġel li aħna laqqas nibdew naħsbu fuq kif nistgħu niggarantixxu dan li jien insejjaħlu dritt bażiku. L-istess id-dritt tad-dawl. Ġi aħna nitkellmu dwar the right to light. Għalfejn f'Malta m'għandniex ikollna diskussjoni serja. Id-dritt għal aċċess tal-opportunitajiet għas-saħħa. Jiġifieri jekk inti tgħix f'post partikolari ngħid ir-Raba ta' pereżempju, poliklinik magħluq. Ġifieri jekk inti tixtieq li inti jekk jiġilek xi ħaġa l-aċċess jkun garantit. Għalfejn ma sawx naħdmu, ġifieri dan mhux qed ngħidha minn termini ta' partiti politiċi, jien nixtieq li ikolli l-garanzija li nista' naħdem irrispettivament mill-maġġoranza jew minn fejn jiġi l-Ministru. U jkolli tista' tgħid that peace of mind li jekk jien inħallas it-taxxi u jekk jien nagħmel kollox skont il-liġi, id-drittijiet tiegħi ser ikunu protetti. U jien nemmen li nistgħu naslu f'Malta u qed ngħidha għaliex nemmen f'Malta li tista' tkun aħjar. U tkun aħjar billi narfu fejn hemm l-affarijiet li jistgħu jitjiebu. U jekk mhumiex tajbin, irridu naqblu u ngħidu mela ejja nisimgħu lil kulħadd. Nisimgħu l-esperti. U mhux neddeċidu aħna il-politiċi x'inhu tajjeb għalihom. Jien naħseb li hija dik li qed tifrustra ħafna nies li
Jisu hemm din it-tensjoni li tinħoloq purament għax wieħed qal malejn ħanajd bijek waqt. But ir-responsabilità tagħna, jiġifieri jien how am I going to engage f'dibattitu? Yes. U kif san nirrispondi? Are you going to come to it with an open mind to be constructive jew to be adversarial? Mela, mistoqsija dik la patruna tiegħi dal-ħart 12 sena. Jisimni? Marija. Insellimlek. Hi Marija. Il-Partit Nazzjonalista kemm bħala partit kif ukoll fit-tmexxija tal-Oppożizzjoni f'Malta ilu f'pożizzjoni dajfa għal ħafna snin, ejja ngħidu dal-aħħar 5 snin. Minkejja dan, inti evidentement temmen li l-ħiliet politiċi ta' Roberta Metsola huma aktar posthom fil-Parlament Ewropew milli fil-Parlament Nazzjonali Malti. Għalfejn? Thank you, Dadina, Marija. Ara, l-ewwel nett jiena is-surveys natikasom, nħossom, riżultati, rebħiet u telfiet tħossom, tkun għextom, diffiċli. U jekk ma tiħux risposta minn telf elettorali tista' tgħid ma tkunx qed tadatta għal dak li jrid minnek il-votant. U dan qed ngħidu jien bħala Roberta, bħala persuna li naħseb li nistgħu nkunu aħjar. U irridu naħdmu iżjed. Mhux f'termini biss ta' kif aħna niċċaqalqu ma' soċjetà li ma nitilfu ġenerazzjoni wara ġenerazzjoni ta' new voters li naddattaw ruħna għal fatt li, Malta llum 2024 għaliji. Imma wkoll nkunu iżjed, let's say, bi prinċipji sodi li ma nabbandunawx. Tajd li ma dawn mhumiex mutually exclusive li għadek kivat, le, ma naħsibx. Jekk hemm xi ħaġa li jien trabbejt fiha hija li l-edukazzjoni hija l-qofol ta' kollox, fejn ma tafx titgħallem u jekk ma titgħallimx ta' lura. Kulħadd huwa hekk. Individwalment, organizzazzjonijiet, partiti politiċi, kemm fl-oppożizzjoni kif ukoll fil-gvern. Jiena dejjem ħriġt tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, ma nħoss li hemm differenza bejn livell Ewropew u livell nazzjonali, ġifieri rispettivament għal dak kollu li għadni kif għadd. U ħanajdilkom għalfejn għaliex il-Parlament Ewropew huwa tagħna tal-Maltin u m'għandniex inħossu li huwa l-bot. Meta ġejt eletta, jien għad li ħanxejjer bandiera Maltija kull fejn nkun. U nemmen li jekk għamilt. Għaliex l-ewwel ħaġa li jistaqsuni kull fejn imur inti kif ġejt minn Malta. Kif jista' jkun li inti President tal-Parlament Ewropew? U hija dik l-ispirazzjoni li tagħtini biex naħdem flimkien ma' sħabi fil-partit tiegħi, f'kull partit biex dan il-pajjiż nolluh. Mhux ħa nispekula dwar l-outcome tal-elezzjoni ta' 9th of June, imma nista' nassigurak li u nissagura li kull min jagħtaw li qed naħdmu ħafna. U jien I'm not going to leave any stone unturned. U allura my very long answer to your very precise question hija jien min sana qalbi u sa nagħmel minn kollox biex kemm fuq livell Ewropew u fuq livell nazzjonali ikollna kull partit, kull individwu b'saħħtu. Inti taraf meta tkinek u meta mhux. Nispera li ħini għadu hemm. Nixtieq imma tgħidu li le. Il-mara, nepotizmu, Malta ta' jedina. Le, jina li vera ħana nistraftit ħiniħor il-għaliex l-affarijiet li semmejt li qegħdin ħafna l-qalbek, is-saħħa mentali, il-kriżi tal-ilma ngħidilha jiena mhux il-kwestjoni tal-ilma li għandna f'Malta, daw kollha affarijiet li fuq livell nazzjonali vera tista' tindirizza b'mod vera effettiv u fl-immedjat u tilleġiżla fuqhom. Ġifiri, fil-waqt li napprezza li ħadd il-ħin biex tiftaħ il-tweġiba tiegħek, minix konvinta. Nista' ngħidlek li. U anke jekk nara skużani il-pols, minn tal-lum stess, jekk wieħed jara l-20 punt percentaġġ differenza bej Bernard Grek u Roberta Bela, u mbagħad għandek xi 11%
oħrajn. Xi 10% ma jafux u xi 10% oħra lebda ma jafdaw la Robert u laqas il-Bernard. Mela dawk flimkien 30.8%. Nemmen tali inti bl-esperjenza li għandek u bil-ħila li għandek, dawk l-20% differenza mhux ġibhom, ġifieri diffiċli ħafna li minni u naf li qed nirrappreżenta forsi sentiment ta' bosta li nifhem għalfejn l-esperjenza Ewropea għamilta imma nemmen ħafna l-istatati fuq livell nazzjonali wkoll. Jien nista' nirrispondi għax la Tijat weġiba qasira għalli mbagħad ngħaddu għal-ġu. Thank you tal-li ġifieri tal-leġiżlazzjoni forsi biex niftaħ ftit isir effort kbir fil-Parlament Malti. U di tajjeb li nirrikonoxxuh, ġifieri kont nitkellem dwar żgħażagħ għandna numru ta' deputati ġodda nixtieq li kieku tiltaqgħu magħhom, ġifieri huma tajbin immens. Għandhom jingħataw iċ-ċans. Jiġifieri li dawn jekk inti ħad tippreżenta xi ħaġa bħal ma dawk li jiena kemm għamilt lista malajr, ħsibt issa li aħna jekk tippreżenta f'isem l-oppożizzjoni awtomatikament sa tiġi refused. Jiġifieri hemmhekk hemm responsabilità minn kull imkien. Issa dwar il-ħidma għandna bżonn kif qatt naħdmu aktar u nikkonvinċu aktar. U jiena ħankun parti minn dik il-kampanja ta' konvinzjoni. Grazzi, nawgurali. Marija. Thank you, Mark. Joe Xikluna. Hi, Joe. Waħda mill-affarijiet li naħseb ħafna nies ġustament jikkritikaw il-Roberta Bela hija li dejjem dana jevita d-dibattiti, jevita l-ġurnalisti, xi ħaġa li naħseb egħin tirrita ħafna nies li mhumiex diehards nħaj oħra. Issa f'dil kampanja inti tidher li għamilt l-istess ħaġa. Dert li evitajt il-ġurnalisti, dert li evitajt id-dibattiti ma' kandidati oħrajn. Xi ħaġa li nħoss li rritat ħafna nies dil ħaġa. Ara, thank you tal-mistoqsija u thank you tal-li tajtuni l-possibilità li nindirizza. Nawel net, taħsbux li jiena ma nħobbx id-dibattiti. Jiena nid-dibatti ma' kulħadd, jiena nid-dibatti snin, anki meta kont f'minoranza kbira, f'dak kollu li mort u bħal met nagħmel dan huwa dibattitu, anzi jekk hemm xi ħaġa li naħseb forsi naqblu fuqha huwa li kieku kont kandidat jew kollega xi ħadd ieħor mill-partit politiku ieħor fuq dak il-siġġu kieku ma smajtux il-proposti li jiena stajt impoġġi. Jew forsi tortijaj imma ma kienx isir. U jekk hemm xi ħaġa li deret minn din il-kampanja kollha hija proprju dik. Jiena bħala President tal-Parlament Ewropew hemm regoli li lili ipoġġuni f'sitwazzjoni partikolari. Għaliex jiena nirrappreżenta lil membri tal-Parlament Ewropew u li jiena għandi responsabilità fuqhom. Jiġifieri proċeduri u deċiżjonijiet li jridu jittieħdu fil-konfront ta' ċertu deputati li jinqala l-każ taqa' fuqi. U allura l-ebda President tal-Parlament Ewropew ma qatt jidħol f'dibattitu ma' kandidat li huwa qed bħalissa fis-siġġu tal-Parlament Ewropew jew li huwa staff tal-Parlament Ewropew. Minni li kieku jien ma nixtieqx ħaġa iżjed milli nkun nista' inħares lejn kollegi tiegħi li ilhom jattakkawni x-xhur kull jum b'gideb u ngħidilhom li qed ngħidilkom jien. Imma jien għandi responsabilità li hija ikbar minni. Jiġifieri meta ngħataj din ir-responsabilità mill-kollegi tiegħi jiena rrid nirrispetta. Mhijiex xi ħaġa faċli imma qed nagħmilha. Imma ħanajdilkom xi ħaġa wkoll. Id-dil kwistjoni li ma nirrispondix il-ġurnalisti mhux vera. Id-direttiva tal-Broadcasting Authority li tajt li referenzi għal-President tal-Parlament Ewropew ma jistawx ikunu magħmula, ma siltix jien, ma tara qatt report the President of the Parliament with caution. Mela, intikom żewġ eżempji. Xina hemm
stazzjon partikolari li jiġru warajja kuljum. 3 ilu kont diħla konferenza, kont ħankun parti minn dibattitu f'dik il-konferenza, u ġejt intervistata għal 6 minuti u nofs. U naf kemm domt għax għandi recording. Għaliex wara daw x-xhur kollha ta' news reporting li ma niddibattix għat mela ħanissa ħanibda nżomm il-futiċjien. Ħadu 20 seconds. Meta wara 6 minuti għattilhom isma' issa vera rrid nidħol fil-konferenza xi jistennewni. U qed niddibatti magħkom. Dik biex ġabu. Dik tkiddeku. Kemmi errida l-propaganda għalija? Il-propaganda in ġenerali ju maħx. Le, ġbiri li jiena ġbiri edha f'sitwazzjoni fejn irrispondi l-mistoqsijiet. Ma jintweru, għax fuq stazzjon tal-istat hemm direttiva biex li ma jirrapportamniex, għax hemm ċensura, imma mbagħad hemm stazzjon partikolari fejn kull jum, imma 20 seconds minn 6 minuti għax ma tawġobhomx ir-risposta. Jiena kont situazzjoni, ta' di qatt matta, actually dali għaddi kif qatt mattu qatt. Anki fil-hairdresser daħlu. Literalment kont għaddejja naħna n-nisa kelli nisboħ xari. Dħalt fil-għaxija ġrew warajja. Jemin kien hemm anzjana, weru ruwaw. Ġifieri, ir-risposti jiena tihom. Kull min nistaqsini jiena nirrispondi. Min m'għandi responsabilità u dik ir-responsabilità hija l-raġuni għalfejn din il-kampanja jiena tinkellem lilkom u ma ninżilx għal-livell tat-tajjir. Ġo għadek xaġa nirrifjuta. Le, din nifhimha li ġifieri hemm dil-policy, però xorta jaqbal fatt li għall-inqas tidher li l-ġurnalisti tidher li taħrabhom. Issa Ma li jekk hemm daw il-manuvri. Eżempju li lek mhux qed taħarbek. Jiena nħoss li ftit mistoqsijiet li kien hawnhekk il-lejla kienu ftit iktar pointed fil-fatt minn dawk li saqsu l-ġurnalisti kultant. Which is true. You wouldn't know, you never saw my answers. Yeah, but no, I'm not talking about your answers, I'm talking about the questions of the journalists which I've seen. No. Imma, nista nassigurak u nista natik lista li jien qatt u jiena mur fuq stazzjoni ta' television kullimkien. Jibiri, għax tkellim bl-Ingliż, meta nitkellem bit-Taljan, għax tkellim bit-Taljan, meta nitkellem bil-Franċiż, anke l-Ġermaniż għal kollox. Aw Malta nirrispondi lil kulħadd. Nassigurak. Nista' natik lista ta' kull mistoqsija li jiena poġġietli u rispondejt. Mela, għax il-ħin qiegħed jafas ħanaddu issa għat-tielet kapitlu li għandu x'jaqsam mal-affarijiet barranin u għat-tielet u l-aħħar kapitlu fil-verità. Sintendi palma jaf kulħadd bħalissa madwar id-dinja għalek tista' tibda tħejji nies li se jsaqsu l-mistoqsijiet. Għaddejn numru ta' konflitti fuq l-etibi wkoll tal-Unjoni Ewropea, ġifieri għandek il-konflitt li għaddej ġewwa Gaza, l-invażjoni tal-Ukrajina u lilna kemm bħala nazzjon u kemm bħala blok iġġalna nagħmlu numru ta' konsiderazzjonijiet. Ovvjament inti da ħafna drabi fuq qudiemnet ta' dawn l-episodi u ovvjament nis li qegħdin hawnhekk miġbura għandhom xi mistoqsijiet għalik. Mela, l-ewwel mistoqsija ġejja minn Ċertolino Apap li wkoll kellu intop sfortunatament u allura ħan nistaqsi mistoqsija għalih hija bl-Ingliż tista' tweġeb bil-Malti jekk tixtieq. You have been heavily criticized as having been too hasty when traveling to Israel in the aftermath of October 7th attacks. The October 7th attacks. With hindsight, do you think you should not have shown such clear support for Israel after the murderous and barbaric Hamas attacks? Do you feel you were too quick to the draw? Bil-Malti ħan nirrispondi, naħseb aħjar. Ara, il-kuntest u tajjeb li npoġġu l-kuntest. Dakinhar ġifieri l-attakk seħħ fis-7 Ottubru, jiena kont diġà mort fil-Vant Nofsani fil-passat, ħafna drabi, jiena ngħatajt mandat għaliex jiena nista' nitkellem maż-żewġ naħat. Sena qabel li seħdan l-attakk jiena kont fil-Parlament tal-Iżrael il-Knesset u meta jiena qomt bil-wieqfa u tajt diskors
Dan kulħadd nesiħax, ma jaqbillux. U jiena għat li hemm bżonn li jkun hemm żewġ stati skont kif hemm bżonn minn ġus maquda, etc. according to the language, international language, pożizzjoni tal-Parlament Ewropew. Saħan sitra jinġejt bujata fil-Parlament tal-Izrael għaliex din ovvjament ma toġboċ mill-estremisti. Dakinhar jiena ngħid mandat mill-gruppi politiċi, parti mill-responsabilità tiegħi bħala President tal-Parlament Ewropew, biex jekk almenu kien hemm ċans li xi ħadd ikellem ma' żewġ naħat jiġifieri ma' tal-Palestina x'aħna Maltina magħrufin u jafuna bħala tal-Palestina. U l-Izraeljani kont jien. Issa jiena ħatta dik id-deċiżjoni kif nagħmel kull deċiżjoni b'responsabilità għaliex għadd u emmint u għadni nemmen li jekk kien hemm anki farka ċans li jiġu salvati l-ħajjiet f'dak il-ħin, dak iż-żmien u dak il-kontest kien hemm kienx hemm elettriku ma kienx hemm ilma u kien sa jsiru bombardamenti fejn joqogħdu miljuni ta' nies. Għad jekk hemm farka ċans li jiena nista' nsalva ħajjiet ħanamilha. U fil-fatt mort, tkellimt mal-Palestinjani, tkellimt ma' kulħadd. But jiena għandi ittra ta' ringrazzjament mill-poplu tal-Palestina propju għaliex għamilt hekk. Di wkoll ma tarawix, ma ħallija. U mort u għad anki f'dan l-iktar perjodu diffiċli ġibiru wara dan l-attakk li sar, kif tirrispondu intom bħala demokrazija tagħmel differenza. Situazzjoni llum hija katastrofika. Kif laqgħa, meta tilhom hekk kif laqgħa? Inġibdu. Ħanaddikom hemm fejn inġibdu jiena ukoll kif ma jgħidux, jien ma tqax ma' Netanyahu ta'. L-unika persuna taqgħod ma' Netanyahu kien Joseph Muscat. Lillum qed jgħidilna l-Iżrael għandha ssir membru tal-Unjoni Ewropea. U hawnhekk forsi jekk tallim xi ħaġa lura għall-mistoqsija tal-Lino. Dan attakk li jiena sa ili taħtu, harsh criticism, let's call it that. Għaraft li mhux attakk ta' prinċipju bil-gvern, imma attakk politiku, ħanajdlek għalfejn. Kien hemm opportunità l-ġimgħa l-oħra, u din ukoll kienet parti minn dik l-intervista li tajt li ma' Xandriċ. Kien hemm opportunità meta Spanja u l-Irlanda il-ġimgħa l-oħra jirrikonoxxu lil Palestina bħala stat. Kemm ilna nisimgħu li ħajsirek? Kemm ilna nisimgħu? Ġil-waqt ma smajna xejn. Sa tgħid li raġunijiet whatever. Immara l-ipokrezija. Wara dax-xhur kollu. L-inqas ħaġa li tista' tagħmel inti huwa li tirrikonoxxi l dak il-pajjiż bħala stat. Ma jsirx jiġifieri mela mhux prinċipju da. Dan huwa kompletament attakk feroċi fuq Roberta Metsola. Issa minn dakinhar law, il-Parlament Ewropew kienet l-ewwel istituzzjoni li sejjaħna għal permanent ceasefire, l-uniku istituzzjoni qed ħallu ħadd jgħidilkom ġaħat jew nagħmel hekk. Risposta warmonger qastem minnhom, ġifieri karikatura tiegħi. Laqas tarafa. Ġifieri ma tintarafx, ġifieri Brussels ma tintarafx, imkien ieħor ma tintaraf hawnhekk. Ġifieri għalhekk f'termini jiena nista' nieħu kollox, I can take it f'termini ta' kampanja, ma responsabilità tiegħi narafa, deċiżjonijiet noħodhom, nikkwalifikhom u nara kif nista' intejjeb il-ħajja tan-nies. U nsalva l-ħajjiet. Għax il-paċi huwa fl-aħħar mill-aħħar huwa l-għan prinċipali tal-Unjoni Ewropea. Min jaħseb li jien għandi fġilba biex pożizzjoni differenti minn hekk. Il-Ministru insomma jista'. Il-pożizzjoni tal-Parlament Ewropew viżavi l-Iżrael f'dan il-mument, partikolarment meta issa nafu li Netanyahu hemm il-prosekutur tal-ICC, l-International Criminal Court, li qed jisħaq li jisma' dan għamel diversi war crimes u hemm bżonn li jiġi imressa mixli dawn l-atti kriminali. Il-pożizzjoni tiegħek u tal-Parlament Ewropew x'inhi? Ara, fuq dan diġà hemm pożizzjoni li sejħet fuq il-fatt li ħanaraw il-proċess tal-ICC, ġifieri ta' kif taf South Africa waslet biex ġabet każ u naqdet minn numru ta' pajjiżi wkoll nixtieq nara għalfejn Malta ma naqdiġ ma dik il-kawża ma ħallija. Li iva inħarġu minn Karim Khan, prosekutur li nafu sew, fuq il-Commission of War Crimes. Ġifieri da hemm xi ftit ġimgħat qabel ma jittieħed deċiżjoni dwar jekk Netanyahu
u żewġ ministri tiegħu jittieħdu u jiġu proċessati wkoll il-leaders tal-Ħamas bħala grupp terroristiku. Issa, il-pożizzjoni tal-Parlament Ewropew ilha mill-bidu li we need to have two states living side by side. Is-settlements illegali. Parlament Ewropew sejjaħ għal iżjed sanzjonijiet fil-West Bank. Ġifieri, again, jiena lil Mahmoud Abbas kellimtu, tqajt miegħu, hemm challenges kbar u il-challenges huma wkoll għaliex fuq waħda għandek elezzjonijiet li suppost isiru dal-waqt sa naraw u protesti kbar fit-toroq, ġifieri, hemm id-domanda biex jiġu rilaxxati l-ostaġġi u hemm tista' tgħid qasma totali bejn min jigverna l-West Bank u min jigverna l-Gaza Strip. Ġifieri il-pożizzjoni ta' Parlament Ewropew kienet ċarissima, jiġifieri tipo irridu naraw il-humanitarian aid tikwatrupla, ġifieri aħna huma dawk li aħna nibatu il-flus li nagħtu kellna nsalvaw lin-nies milli ħerġin minn Gaza bħalissa qed nitkellmu mal-Eġittu biex naraw. Tkellimt mal-re tal-Ġordan u mal-gvern tal-Libanu biex naraw kif nistgħu we contain it. Ġifieri hija s-sitwazzjoni hija katastrofika u nifhem is-sensitività u l-emozzjonijiet. Nifhimha, jien nara. Ġifieri din diskussjoni li ssir fid-dar tiegħi kuljum bejn it-tfal. Kuljum. Imma please ma jistgħux nagħmlu 7 xhur li mort niltaqa' ma' Netanyahu jekk il-da qatt ma tqajt miegħu, anzi rifjutajt niltaqa' miegħu on the spot. So Mela, Kurt. Ukraine is losing ground with reports of limited ammunition on the front line and dwindling air defense stock. Often military support is arriving too little, too late. Do you think the EU should increase the supply of weapons to Ukraine in a timely and effective manner? Iva, din hija pożizzjoni mhux biss tal-Parlament Ewropew ma tal-Unjoni Ewropea kollha, inkluż il-Gvern Malti, li l-għajnuna għandha tingħata. X'in l-evidenza għal dali għadek kif issa li inkluż il-Gvern Malti? Kull summit li jmur għalija l-Prim Ministru, kull wieħed. Fil-Kunsill. Mela, kull wieħed, kull xahar. Kull konklużjonijiet li jridu jiġu maqbula unanimament, okay? Li jrid ikun hemm iżjed għajnuna lill-Ukrajna li bħalissa qiegħda kif attinti b'sitwazzjoni diffiċli. Il-bieraħ rajna l-attakk fuq Kharkiv, huwa hija l-belt fejn jiġi l-Prim Ministru tal-Ukrajna. Hemm diskussjoni dwar x'tista' tagħmel in-NATO u x'tista' tagħmel l-Unjoni Ewropea. Hemm pajjiżi li qed jgħinu direttament u hemm pajjiżi li qed jgħidu sma rridu nippuljaw ir-resources. Hemm jgħidlek isma' jien ħanejn pereżempju l-Irlanda pajjiż neutrali bħalna. Tgħin fid-demining għaliex għandek ħafna mines fuq il-border, land mines. Hemm jgħidlek ħanejn fil-għajnuna umanitarja. Ma li l-Ukrajna għandhom bżonn huwa li jiddefendu lilhom infushom. Ġifieri meta mort hemmhekk kien ftit tal-ġimgħat ilu dawn taħt ċita ta' bombi u jiena kont hemm ma' grupp ta' ġurnalisti Maltin, segwejna ġifieri u dawn jitkarbu isma' għandna tfal. Qed jinqatlu għandna power station li intlaqtet. Ġifieri hawnhekk għandna hemm sitwazzjoni viċin ħafna tagħna ġeografikament, ħafna Ukreni li jgħixu Malta fil-fatt u jkellmuna dwarha. Kien hemm deċiżjoni politika li ttieħdet u kienet waħda koraġġuża biex l-Ukrajna u l-Moldova jsiru kandidati biex jidħlu fl-Unjoni Ewropea. U hemm ukoll deċiżjonijiet li għad iridu jittieħdu mhux biss fuq għajnuna militari, ma fuq kif aħna bħall-Unjoni Ewropea ser inkunu siguri biżejjed biex jekk xi ħaġa timxi aħna nkunu siguri. Ġbidi wkoll diskussjoni naħseb li għandu jkollna f'Malta. Aħna mhux narmu l-armata, pereżempju, tfhem, ma sitwazzjoni mhijiex faċli, mhijiex feliċi xejn, hija diffiċli, ħajkun hemm Peace Summit ġimgħa wara l-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju fi Svizzera u nittamaw li jkun hemm il-partit kollha madwar il-mejda biex naraw kif nibdew passi towards il-paċi. Tmim mistoqsijiet li huma ta' daw it-tip ta' mistoqsijiet li twieġeb ferba kelmiet. Tisek it-tieni tifel tiegħi. Ara ġejn. Mela, film li dejjem tirrakkomanda. Film? Li dejjem tirrakkomanda. Schindler's List. Schindler's List. Filosfu jew ħassib li fetaħlek moħħok. Milan Kundera. Milan Kundera.
Għalliem jew għalliema li bidillek ħajtek? Mrs. Shortino li għadni kif tqajt maħħa kienet tal-limni l-Inglis. Kienet il-class teacher fil-grade 5 u koll. L-aktar statista impressjonanti li l-tqajt miegħu jew magħha? Malti? Le, statista, għara kemm il-tqajt ma' nies issa-inti? Angela Merkel? Angela Merkel. L-aktar parti tan-natura umana li tinkwitak? L-intolleranza. L-aktar kandidat mhux tal-partit tiegħek li jogħġbok? Diffiċli saħat nirrispondilek illum. Issa ġimagħtejn oħra ngħidlek. L-akbar diżappunta ħajtek? Li kien hemm mumenti meta qtajt qalbi, meta ma misnix. U l-aħħar mhux ninqas x'inhi l-akbar ambizzjoni li għandek li għadek ma wettax. Di diffiċli. Li nara dil-pajjiżna jimxi l-qudiem b'mod ħaftar maċċel, mod aħjar. Alright, dik kienet Roberta Metzola, din l-ewwel episodju tal-Patruni li staqsu. Ringrazzjak tal-li dont marana iktar mill-li kien previst, inħallikom issa tmorru bil-komplement tal-kampanja ta'kom. Saħit, grazzi.